George u Alfred De Giorgio batu ittra oħra lill-President George Vella u għamlu it-tieni talba l-proklama brabta mal-akkużi li qed jaffaċċjaw fuq l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-aħwa insistew illi il-verità tiġi żvelata u dawk kollha involuti jitresqu quddiem il-ġustizzja ma jinteressax biss lilhom, iżda huwa fuq kollox l-interess ta' kulħadd. L-ittra tasal eżattament ġimgħa wara deċiżjoni tal-Kabinett li ċaħdet talba preċedenti magħmula miż-żewġ tal-legati qattila f'Marzu illi għadda. Skont l-aħwa De Giorgio, ħadd f'Malta ma jidher li lest li jisma' dak li għandhom xi jgħidu għalkemm iddikjaraw li għandhom evidenza vera, affidabbli, kredibbli u diretta dwar il-moħħ fil-qtil ta' Caruana Galizia u dak il-moħħ kien ex-ministru. Għandhom ukoll informazzjoni dwar reati serji oħra inkluż attentati ta' serq u qtil fejn kemm ex-ministru kif ukoll ministru preżenti kienu involuti fil-kriminalità. L-aħwa De Giorgio qed jibżaw illi ħadd mhu ser jisma' dak li għandhom xi jgħidu minħabba il-pożizzjoni pubblika tal-individwi illi dwarhom għandhom informazzjoni. Barra minn hekk dejjem skont l-aħwa De Giorgio jidher ċari li hemm konflitt ta' interess fih dan il-kabinett u dak il-konflitt ma jistax jiġi evitat sempliċiment permezz ta' rikuża ta' wieħed mill-ministri sedenti. B'differenza minn talbiet simili mill-qwa fir-rigward tal-intermedjarju Melvin Toma u l-qattil Vince Muscat, fil-każ tal-aħwa De Giorgio, it-talba għal maħfra tagħhom ġiet miċħuda mingħajr ma ħadd ma semagħhom. George u Alfred De Giorgio qed jerġgħu jitolbu lill-President biex jieħu nota tas-sitwazzjoni tagħhom u biex jeżerċita l-poteri kostituzzjonali tiegħu kif xieraq. Din it-talba l-proklama kienet iffirmata mill-avukat William Kuxkiri.